270 tunnellata ta' ħadid kollha kemm hi maħduma f'Malta. L-istruttura tal-ħadid tal-flyover tal-Imsida lesta. Is-sittu l-aħħar biċċa li tifforma l-flyover fil-proġett tal-Imsida Creek qiegħdet f'posta b'suċċess il-ħadd filgħodu. L-aħħar biċċa tal-azzar itwila 18 metru u tiżen madwar 25 tunnellata u nofs. Stqarrija tal-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi ikkwotat lill-Ministru Chris Bonet jgħid fi żjara lix-xogħlijiet fl-Imsida li dan hu proġett li qed jitwettaq b'ritmu maġġel iżda meqjus. Ix-xahar id-dieħel Novembru niftħu il-bridge illi jagħti minn Taxbiex għall-Imsida għall-Pjataħ li mbagħad tkun tista' tibqa' tal-Albert u f'Diċembru mbagħad anke niftħu din l-istruttura il-flyover lissa l-istruttura tal-ħadid lesta, però mbagħad f'Diċembru niftħuha għall-karozzi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Vellul ġie kwotat jgħid li l-attenzjoni fil-proġett tal-Imsida Creek issa ddur lejn fażijiet oħrajn. Fil-ġimgħat li ġejjin se qegħdin niftħu partijiet oħrajn minn dan il-proġett ta' traffiku u mbagħad nagħtu x-xogħol kollu għal dak li huwa s-sajt ċentrali partikolarment fejn hemm il-kanal li ser joħsib l-ilmijiet li jkun fl-Imsida. Infrastructure Malta qalet li x-xogħlijiet maġġuri fuq dan il-proġett qed isiru fit-tmiem il-ġimgħa jew bil-lejl u b'komunikazzjoni ċara minn qabel b'tali mod li jitnaqqas kemm jista' jkun l-inkonvenjent fuq ir-residenti u fuq dawk kollha li jgħaddu mill-Imsida bil-vettura tagħhom.